Sabiex nikkonservaw il-ħażnit tal-ħut, id-Dipartiment tas-Sajt u Akwakultura jimplementa diversi miżuri regolatorji. Fost l-oħrajn, il-miżuri jinkludu l-implementazzjoni tad-daqsijiet minimi tal-qbit, kwoti tas-sajt għal speċi vulnerabbli, limiti fuq l-att tajjem tas-sajt u restrizzjonijiet fuq l-qawwa tal-magna tal-bastimenti tas-sajt. Inħarsu s-settur tas-sajt flimkien. Dan ir-riklam huwa parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-sajt 2014-2020. Investiment f-sajt u akwakultura sostenibli.